nista' ngħid jiġifieri li jien iktar inspirata mill-pittura milli mill-fotografija nfisha, imma jiena mbagħad nuża l-medium tal-fotografija. Il-minuta tibda issa. Lorella Castillo, fotografa u artista. Lorella, minn fejn beda l-interess tiegħek għall-fotografija? In-nannu tiegħi kien l-iktar sors ta' ispirazzjoni kbira li qatt kelli waqt għandi, għallimni kif ninnota affarijiet li ħadd ieħor forsi ma jħaresx lejhom. Tipo konna naraw bniedem bil-qeda barra, kien jgħidli ara id-dawl kif qed jaqa' fuqu pereżempju, ara kif qed jaqbad ar-riħ il-portiera. U dawn l-affarijiet isni dejjem bqajt ninnota kull ħaġa sempliċi li nħares lejha isni nimmaġina f'pittura iktar milli f'ritratt għax jiena nannu kbirt naraħ ipittera xu pittur. Imma jiena mbagħad nuża l-medium tal-fotografija. X'inhu l-proġett li jmiss tiegħek? Jismu fil-friġ wara t-tadam. Huwa l-ewwel wirja individwali tiegħi li ħassir spazju kreattiv. Bażikament użajt il-lingwa Maltija u s-sarkażmu li qisna nużaw ta' kuljum u ħloqt ritratti li huma daqsxejn surreali, daqsxejn żgħira tad-daħq. Nħalli f'idej min jara issa biex jinterprethom.